Mill-ħwienet ta' strada stretta, ġlidiet enormi baħrin fis-sakra, sal-baċiri ta' tarzna, għal-kunċerti ta' Winter Moods. Mit-talenti ta' David Clewett bejn il-lasti, Xutja u Clewett isalva. għat-talenti ta' Mario Ellul fuq il-park. Qabel ma niżel minn fuq il-palk, qafas li dejja għannaqli. Mill-kurja tal-Arċisqof Mikil Gonzi għal-mużika ta' Oscar Lucas. Min-negozju ta' Tumas Fenek sal-maġija ta' Vanni Pule. Tinħal waħida. Is-Soċjetà Missjonarja ta' Monsinjur Giuseppe De Piro għal fuq il-palk ma' Vitorin Gallia. Konna tnejn mill-Isla, konna tnejn nħobbu l-palk. Biografi. L-episodji l-ġodda mill-ħamis 30 ta' Settembru fl-10 neqsin kwart ta' filgħaxija